Kif il-festi tal-Milied ġew fit-tmiemhom, magħha ġiet fit-tmiema l-attività ta' Prasepju Ħajta Bethlehem Fajn Siedem permezz tal-vjaġġ mis-Stratemma ġie f'jum l-Epifanija laqasmu minn Malta l-Għawdex. Il-vjaġġ beda s-sibt 4 ta' Jannar mill-Palazz ta' Sant'Anton fejn saret żjara lill-President ta' Malta Mirjam Spiteri de Bono u wara saret żjara lil Ħabsin fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, segwita minn żjara f'dar il-Providenza fis-Siġġiewi sabiex fl-aħħar nett saret ukoll żjara fil-parroċċa ta' San Bastjan u San Ġorġ f'Ħal-Qormi. Dalgħodu l-maġġi telqu mill-imġar f'Malta u baqgħu sejrin lejn il-Mellieħa fid-Dar tal-Anzjani, l-attività komplit fil-Pjazza tal-Mellieħa fejn saret il-laqgħa ma' Erodi. It-tliet stratemmaġġi telqu biżwiemel lejn iċ-Ċirkewwa sabiex eventwalment jaslu fl-aħħar waqfa Għawdex. L-aħħar vjaġġ ikun idħul trionfali ġewwa Bethlehem Fajn Siedem fejn hemmhekk aduraw u offrew rigali lil Bambin Ġesu. Tkellimna ma' Franco Ċangura l-moħ wara din l-attività fejn qalilna li din hija 15-il edizzjoni ta' Bethlehem Fajn Siedem. Aħna l-messaġġ tagħna huwa ejja nkomplu nagħmlu dan il-proġett ta' Bethlehem, ejja nkomplu nieħdu ħsieb xulxin u dan il-vjaġġ jirrappreżenta t-tama, il-paċi u lena nixtiequ lil kulħadd. Sa dan it-tant fix-xahar Għawdex ukoll saru ċ-ċelebrazzjonijiet tal-Epifanija fejn bit-tiklu La Kavalkata dei Re Magi fil-Pjazza tal-Vitorja fejn il-Maġi waslu fil-pjazza quddiem is-Santwarju ta' Marija Bambina u sabu lil Madonna u San Ġusepp Ġesu tarbija mdawra bir-rajja u nxteħtu jqimuh fejn ippreżentawlu t-teżori tagħhom ta' deb, inċens u mirra. Attività organizzata mill-Laqda l-Milied fix-Xara bil-kollaborazzjoni tal-Kunsill Lokali tax-Xara u d-Direttorat tal-Kultura fih dan il-Ministeru għal Għawdex.